Robert Abela skarta kompletament il-fatt li l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat jgħat ikollu rwol ċentrali fil-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Mistoqsi dwar is-sem ta' Muscat fil-kampanja tal-Labor waqt konferenza tal-aħbarijiet, Abela insista li t-taqtija elettorali hija biżbejnu u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech biex bekk wara pal kollox lil Muscat. Rigward il-kwistjoni ta' Dr. Muscat, Dr. Muscat attenda għal attivitajiet ta' kandidati tal-partit. Il-kampanja tal-Partit Laburista tirrifletti l-għażla li se jkun qiegħed jagħmel il-poplu fis-26 ta' Marzu. L-għażla li qudiemu għandu l-poplu hija bejn Bernard Grech u Robert Abela. Isem Bernard Grech u Robert Abela se jkun qiegħed hemm fuq il-ballot sheet. Fl-aħħar ġimgħat sorsi qrib ħafna ta' Kastilja u taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li tkellmu ma' Net News żvelaw in-nuqqas ta' qbil enormi li jeżisti bejn Abela u Muscat biġliet intern kontinwu fil-kulturi ta' tmexxija tal-Labor, fejn saħansitra numru ta' delegati qed jaraw lil Abela bħala leader dajjef meta kumparat mal-predeċessur tiegħu. Fl-aħħar jiem ta' Jannar permezz ta' filmati rekordjat Joseph Muscat kien qal li ma kienx ser joqgħod kwiet u kien se jibda jdur in-nies. Fil-waqt li waqt intervista ma' Lavin Malta kien insista li għadu jkellem numru ta' esponenti laburisti u saħansitra ministri fil-kabinett ta' Abela. Tul il-bidu tal-kampanja elettorali, Muscat beda jattendi attivitajiet ta' numru ta' kandidati tal-Labor illi appartienu għal faxxa tal-ex mexxej laburista. Fost l-oħrajn, il-wib tal-gvern Glenn Benningfield illi stiednu l-Birgu s-Sibt fil-ħodu fejn intlaqa minn folla nies. Kif ukoll mill-kandidat u sindku tal-Pjeta Keith Tanti illi stiednu għall-attività tiegħu fil-Marsa waqt li Robert Abela kienet qed issirlu intervista taħt it-tinda f'attività uffiċjali tal-Labor f'Għawdex. Matul l-attività fil-Marsa s-Sibt fil-għaxija, Muscat insista f'botta ċarissima lejn Robert Abela il-wieħed jista' jgħid kemm irid li l-kriżi tal-Ukrajna u r-Russja tinsab il-bot u m'għandniex ninkwetaw, imma ċertament illi se timpattana. Abela matul id-diskors tal-ħadd ibiddel in-narrattiva u jgħid li l-kriżi għaf tolqot lil pajjiżna wkoll. Xhieda ċara illi preżentament Abela huwa mexxej reattiv għall predeċessur tiegħu.